Il-Gvern emenda l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni biex issir inkjesta pubblika fuq il-proġett tal-Electrogas. Din l-emenda tbiddel kompletament dak li qed titlob l-Oppożizzjoni u l-Gvern ta' Robert Abela diġà qed juri li m'għandu l-ebda intenzjoni li jinvestiga kif suppost il-proġett skandalus. Jidher illi skont għall-inqas kif argumentaw u anka bl-emenda illi preżentaw tan-naħa tal-Gvern illi mhumiex qegħdin jaqblu ma' din it-talba tagħna. Jidher li għal darb'oħra huwa ċar li l-Prim Ministru kif ukoll il-grupp parlamentari kollu tal-Partit Laburista tal-Gvern Laburista jridu jkomplu jostru il-verità. Il-Prim Ministru issa ma ċandu aktar skużi illi dak li seħħ ma seħħx fi żmienu għaliex issa bl-għażla tagħhom se jkomplu allura jibqgħu kompliċi ma' dak il-ftehim illi l-Awditur Ġenerali stess diġà qal illi fih ħafna u ħafna irregolaritajiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Grech appella lill-Gvern biex ma jibqax jiddefendi lil min kien wara dan il-proġett. Jibqgħu jiddefendu il-ħmieġ li wettqu il-persuni li kellhom jirriżenjaw din il-verità. Mela jekk daw m'għamlu xejn ħażin, għalfejn jirriżenjaw. Grech qal li dan huwa l-aħħar ċans biex il-membri tal-Gvern ikunu fuq in-naħa tajba tal-istorja. Però għandkom l-aħħar opportunità illum, anka intom, illi tinaqdu magħna u ma tibqgħux kompliċi u turu li intom tassew denji li sservu lil pajjiżkom, lil Maltin u lil Lawċin. U jekk tagħmlu hekk, nibdew nemmnukom illi ma kontu tafu xejn. Fil-Parlament Grech saħaq li l-membri tal-Gvern kienu qalu li jiftakru fejn kienu bil-qiegħda f'mumenti partikolari fil-Parlament, iżda staqsa kienu x'jiftakru fejn kienu bil-qiegħda meta seħħew avvenimenti li jħammru wiċċ il-poplu Malti. Jiftakar fejn kien bil-qiegħda meta sema lill-Awditur Ġenerali jgħidilna li dan id-deal tal-Electrogas fih ħafna affarijiet skorretti. Jiftakar fejn kien bil-qiegħda meta nqatlet Defni Karwana Galizja. Jiftakar fejn kien bil-qiegħda meta Edward Cicluna fil-qorti qal illi ma kienx jaf ħafna affarijiet li kienu qed jiġru minn wara daru. Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista saħaq li din hi l-aħħar opportunità biex Robert Abela juri li hu verament maqtuħ minn din il-klikka korrotta.